Kristabel, għandna problema żgħira. Għalli. Taf li bat li email inti peress li nhar it-tlieta waqt ir-rehearsal int għandek l-eżami u xek. Eżatt. Issa, provajna nkellmuh, ma jridx li jdawwar xejn, għax qiegħda skont ir-running order, skont kif qegħdin wara xulxin. Eżatt. Jiġifieri inti ħajkollok problema kif ġiet, mhux hekk għax għandek l-eżami. Madonna. Issa, u qed jgħid ta' Arturo, jien ma nafx hekk taqbilx magħha, int ma nafx taħseb fuqha, qal aħna nal-backing tad-diska tiegħek, mhux hekk? Inti ovvjament wara ir-rehearsal ħadd kanta live. Qal li kantaħħa xi ħadd ieħor. Min? Jien naf. Imma min ħajġi mela xagħtija fid-diska tiegħi kif. Mhux issemmaħħilu sa nhar it-tlieta jasra Kristabel. Issa jgħinna daqsxejn tu. Ija, naf, imma jiena xirt nagħmel rehearsal jiena lek qed ninkwieta. Kif il-problema, jew ma tmurx l-eżami. Daqsxejn possibbli, jew inkella għandek għandek ġimma ċans tal-li mar xi ħadd u għall-inqas jagħmel daqsxejn il-movimenti tiegħek. Issa kieku minnek ma nibgħatx xi ħadd li vera tajjeb għax imbagħad hemm iċ-choice l-oħra li peress li inti kantaħħa l-kanzunetta mhux tiegħek, jaf jażil jiddeċiedi li jżomm il-dik għax dik li tinkwetani jien. Li xekta, għatandi eżami orani t-tinnet. Għala se nagħmel ma mhux għall-eżami. Għatet. Ġat marret il-connection, sorry. Il-ħaġa hi li jekk tibgħat il xi ħadd ieħor minn flokok jaf jażel lilu. X'jażel, min jażel? Ħallija. All right, meta ħadtini risposta ġifieri? Le. Ħaniġi. All right, mela fidejk inti taf. Ma naf se nagħmlu Kristabel. Le, ma ġara xejn, ma mhux l-eżami. Inti qed tibki għaw. Sorry, Forma. Sorry. Għalfej qed tibki hi. Għalfej tibki għaw. Għasma għax għall-eżami.